iktar ma tikber, iktar tiskopri li l-bidla hija parti mill-ħajja. Naf li jista' jkun li tħoss l-affarijiet ikunu qed jiġru pass kemmxejn maġġel, imma veru ħerqana li nsir nafek. Niskopru postijiet ġodda flimkien, nitalmu dwar xulxin, nejnu lil xulxin. Taf kif spiss inqablu l-ħajja ma' vjaġġ? Imma l-konnessjonijiet li jinħolqu tul il-vjaġġ li għandhom l-akbar valur, aktar mid-destinazzjoni finali, huma n-nies li tkun f'kuntatt magħhom, il-biberiji li toħloq, dawn huma l-affarijiet li l-iktar li jgħinuk tul il-mixja tiegħek, dawn dejjem jibqa' b'saħħithom, irrispettivament minn fejn tinsab. U allura, esperjenza d-dinja tiegħek ma' ħadd ieħor, u oħolq relazzjonijiet li ma jispiċċawx. Go, better every day.